Raġel ta' 66 sena residenti ħaż-Żabbar qed jissielet tal-ħajtu wara ħabta bejn trakk u trailer fi triq Ħalfar f'Ħalfar. L-inċident seħħa l-ħabta tal-11:15 filgħodu f'waħda mill-aktar arterji importanti li taqqat iż-żona ta' Witilajn mal-inħawi tal-ajruport. Kollox jindika li trakk misjuq mill-vittma u trailer misjuq minn raġel ta' 60 sena residenti ħal-Kirkop baqgħu deħlin f'xulxin ħedon u kaġun tal-impatt it-trakk tkaxkar għal ftit metri u spiċċa falqa biswit it-triq. Fil-post issejjaħ tim mediku kif ukoll membri tal-Protezzjoni Ċivili wara li s-sewwieq inqabad fil-kabina. Wara operazzjoni delikata, is-sewwieq inħareġ mit-trakk u ttieħed l-Isptar Mater Dei għal aktar kura. Aktar tard huwa ġie ċertifikat li qed isofri minn ġrieħi serji u li jinsab fil-periklu tal-mewt. Il-Maġistrat tal-Għassa Joseph Mifsud ġie infurmat bil-każ u ħatar inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.